Budget bla viżjoni li falla miljejn lill-familji, lill-ħaddiema, liż-żgħażagħ u lill-pensjonanti fejn f'attività politika fil-Gżira l-aġenda tal-Partit Laburista kienet li ma jitkellimx fuq dawn il-problemi, anzi jirridikolhom u jirradikola lin-nies f'riskju ta' faqar. Billi jien ma nqis li nifsi bħala xi beatu għaddix jekk nara viżjonijiet imur għand psikjatra. Mhux talli m'għandux viżjoni, imma aħna għandna mappa id-dettaljata, roadmap naħseb ġbajna nisimgħuha minn fom il-Prim Ministru. Fl-istess diskorsi kemm il-Ministru Scicluna u anke mill-Prim Ministru Joseph Muscat ma ntqal xejn dwar l-iktar affarijiet importanti li qed joqtu b'mod ħażin lil pajjiżna. Joseph Muscat qal li tqassim tal-ġid huwa l-kbar kejl tas-suċċess meta bis-seba' budget li ppreżenta l-Gvern immexxi minnu il-ġid li qed jinħoloq mhux jasal għand kulħadd. Il-budget jinjora l-fatt li l-faqar finanzjarju żdied b'10,400 f'dawn l-aħħar 5 snin minn 61,700 għal 72,100 li l-pagi jinsabu taħt pressjoni minħabba cheap labor bil-politika tal-Gvern li kabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni u mhux bil-produzzjoni u li hawn 72,000 persuna li jinsabu fir-riskju tal-faqar. Joseph Muscat ftaħar li dan kien budget bla taxxi, iżda ma qal xejn fuq is-sidiet li l-familji u l-pensjonanti qed jaraw tul is-sena kollha bħalma huma żieda ta' 4.4% fil-prezzijiet tal-ikel, iż-żieda fil-petrol u d-diesel u fil-gass u fil-prodotti oħra essenzjali. L-aħħar statistika infatti turi li żieda ta' €2.33 fil-ġimgħa żgur li mhijiex biżżejjed biex persuni bidħul baxx ilaħqu mal-ħajja. Il-baġġett tal-Gvern ħalli barra bosta setturi fosthom lin-nisa, lill-bdiewa, lis-sajjieda, lid-dilettanti tal-motorsports fost l-oħrajn u naqas ukoll li jindirizza il-problemi li ħoloq il-Gvern stess bħalma huma s-sigurtà u nuqqas ta' tħaddim ġust tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma bil-konsegwenza li l-familji qed iħallsu aktar għall-enerġija. B'dan il-baġġett persuni li kienu qed ibatu biex jaslu sal-aħħar tax-xahar se jibqgħu ibatu.